Villa Randil jew kif inhi magħrufa ma' ħafna Awċin, il-Mall għandha mafkar ieħor f'sensiela li jfakru personalitajiet Awċin. Fl-aħħar jiem ġie inawgurat bust li jfakkar lis-seba' isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex, Monsinjur Nicole Kawki. L-inizjattiva ttieħdet mill-Ministeru għal Għawdex li kkummissjona x-xogħol lill-artist Manuel Farrugia li ddisinjah u mbagħad inħadem fil-bronz fil-Funderija Domus Dei ta' Ruma. Fatt interessanti huwa li meta kont qed naħdmu l-ewwel li jsir fit-tafal, kont nibgħat għan-nies li jafuh li ħadmu qrib ħafna tiegħu u għalhekk jiena stajt nieħu iktar idea u iktar naqbad ir-ruħ li hu kien iħaddan fih. Każ partikolari kien li viżitatur li kien ġie fl-istudju tiegħi jiena ħadem it-tafal kien qalli t-tbissima tiegħu battilu tajjeb għax hu kien bniedem letteralment tal-poplu, kien bniedem li b'umiltà kbira kien imexxi. Quddiem studenti mill-iskola primarja tal-Arb Raħalt Welid l-Isqof Kawki, iċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni tal-bust kienet tinkludi interventi minn persuni li kienu jafuh mill-qrib, fosthom ħuh il-kanonku Achille Kawki u saċerdot li għal snin twal kien segretarju privat tiegħu, Monsinjur Renato Borċ. Id-disa' isqof ta' Għawdex, Anton Tewma, illi fi żmien l-Isqof Kawki kien rettur tas-seminarju, fissru bħala bniedem għaref u saċerdot qaddis li ta' xhieda ta' persuna li kienet tħobb tassew fosthom bil-karità lil proxmu. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li apparti tifkira tal-memorja tal-Isqof Nicole Kawki, dan il-bust għandu jispira lil ġenerazzjoni żagħżugħa biex issir taf aktar dwar dan il-personaġġ li bl-affarijiet li wettaq f'ħajtu mingħajr daqq ta' trombi kien ta' ispirazzjoni għas-soċjetà. Fost personalitajiet oħra mfakkra f'Villa Randil, il-kanonku Gianpiet Franġiska Ġus de Soldanis, missier l-istorjografija Awċija. Loren Ropa, poeta mix-xara li għex ħajtu kollha fi Franza, u l-professur Joseph Vella, kompożitur mużikali.